Il-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri għat mandu l-ebda risposta ċara u skjetta dwar meta il-Gvern ta' Roberta Bela se jkun qed jippreżenta l-pjan uffiċjali tal-irkupru nazzjonali lill-Kummissjoni Ewropea. Wara li tul il-ġimgħa li għaddiet il-Kummissjoni Ewropea konfermat ma' Net News li l-Gvern kien għadu ma ppreżentalix dan il-pjan uffiċjali kif ukoll f'ammissjoni fuq il-mikrofonu ta' Net News mill-istess Silvio Xkembri, il-Ministru reġa' tenna l-istess retorika. Ġifieri l-Kummissjoni Ewropea tikdeb għax qed tgħidilna illi għandi email hawn ġifieri we have not yet received Malta's official plan sa dolodu. Ekku naħseb jiena qed tidentifika kelma partikolari timmissja di official plan. Inti l-proċess ta' konsultazzjoni naħseb taf kif jaħdem. Tista' tikkonfermalna issa illi l-pjan uffiċjali ta' Malta flimkien ma' żewġ pajjiżi u tliet pajjiżi oħra li fadal għadhom ma ġiex preżentat. Inti mhux diġà għandek konferma fuq hemmhekk? Pjan uffiċjali tal-Kupru Nazzjonali meta ħadd ippreżentaw fil-Kummissjoni Ewropea? Aħna llum hawnhekk konna qegħdin niddiskutu wkoll għamilna fuq minn sagħtejn niddiskutu ma' uħud mill-aqwa CEOs l f'pajjiżna. Mistoqsija t-tieni darba jekk il-Gvern ta' Roberta Bela għandu xħiel ta' meta dan il-pjan tant importanti għal pajjiżna se jkun qed jiġi ppreżentat lill-Unjoni Ewropea wara illi fil-ġimgħat li għaddew il-Kabinett prova jagħti x'jifhem illi l-pjan kien diġà ppreżentat, Silvio Xkembri baqa' ma weġibx, bl-istess mod illi baqa' ma weġibx għal kollox dwar il-kwistjoni tal-Financial Action Task Force e kif l-erba' se tittieħed deċiżjoni finali jekk pajjiżna hux se jkun qed jiġi grey listed jew le. Bwirja mill-aktar skomda, Silvio Xkembri ddeċida illi jaħrab mid-domandi bil-poplu għadu qed jistenna tweġiba. Bħala data preċiża ġifieri qatt m'għandekx biex ikunu. Illum qed niddiskutu fuq il-viżjoni ekonomika tal-pajjiż. U naħseb jiena ejja nkomplu naraw li nkomplu nibnu tal-pajjiż. Għall-aħħar domanda, Ministru, x'wassal għas-sitwazzjoni tal-FATF, Ministru? Grazzi ħafna l-kompli. La tweġiba. Francesco Catania, Net News.